jenak għal-kurmi, cabin crew, u esperienza tal-vjaġġar li kelli konna dina sejrin Munich, kelli 3 xurxin jena Munich, u l-ewwel waħda konna tħanna tard ħafna x'kien niżel ħafna snow, u l-għadha bdejt ngħid aħjar nieħu xi ħaġa tal-ħwejjeġ fil-bagalja. U ħadd l-ħwejjeġ li kelli. Morna Munich, għamna sizzijat fuq l-ajruplan bidu niżel ħafna snow, bittider li se neħlu hemm. Mbagħad ġew instructions li l-airport ħajalaq, ma konniex nafu kemm sejdu magħluq. Niżilna l-passiġġieri, bdejna nippruvaw nfittxu hotels, it-trasport waqaf kollu u ma sibniex, kienna noqdu fuq l-ajruplan. Kienet ħafna kesħa, kienet xi minus 16 jidherli. L-għadha sibna u mbagħad bħal aħwejjeġ peress li kien hemm trasport li ma bidix jaħdem, sibna x'imkien viċin li kienu monti xi niftehmu. Xajna kollox. Zrabe ma kienx hemm, allura użajt iż-żarbun għal ħames tim sħaħ vera mhux fashionable tax-xogħol tal-ponta u mbagħad kont libes tracksuit u ma jaqblux. Ovvjament ix-xogħol mhux tajjeb għal ġostil xu spiċċajt bil-qiegħ iperper tiegħu. Però kienet esperjenza li xtaqt ngħaddi, xtaqt neħel barra, xaqt qatt neqgħod ma weħilt. U mbagħad konna domna spiċċajna 4 tim. Mal-ħames jum xirajna l-airport mhux ħajftaħ, morna tru Zurich u nżilna lura Malta. Nizzu, 3 steps għara, like, follow u share. Mwah!